Rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF jgħid li din is-sena pajjiżna se jkollu t-tieni l-akbar tkabbir ekonomiku u s-sena d-dieħla pajjiżna jkollu l-inqas rata ta' qatt minn fost il-pajjiżi taż-żona euro. Dan hekk kif pajjiżna mistenni jkollu rata tkabbir ekonomiku ta' 6.2%. Hawnhekk ir-rata ta' pajjiżna se tkun id-doppju tal-pajjiżi taż-żona tal-euro. Dan hekk kif ir-rata medja ta' tkabbir ekonomiku fiż-żona tal-euro hija ta' 3.1%. L-unika pajjiż Ewropew li se jkollu tkabbir ekonomiku iżjed minn ta' pajjiżna huwa l-Irlanda. Ir-rapport tal-IMF qed ibassar ukoll li s-sena d-dieħla pajjiżna se jkollu fost l-akbar tkabbir ekonomiku minn fost l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea. Dan hekk kif ir-rata tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna fis-sena 2023 mistennija tkun ta' 3.3%. Anke hawnhekk ir-rata ta' pajjiżna se tisboqsow ir-rata tkabbir ekonomiku fil-medja taż-żona euro li hija ta' 0.5%. Dan ifisser li rata ta' pajjiżna is-sena d-dieħla se tkun ta' kważi 3% iżjed minn dik tal-medja taż-żona euro. Ir-rapport tal-IMF qed jgħid ukoll li r-rata ta' qatt f'pajjiżna din is-sena se tkun ta' 3.2%. Din tisboqsow ir-rata ta' qatt tal-medja tal-pajjiżi taż-żona euro hekk kif hija ta' 6.1%. Id-differenza hawnhekk hija ta' kważi 3%. Intant is-sena d-dieħla pajjiżna jkollu l-inqas rata ta' qatt minn fost il-pajjiżi fiż-żona euro. Dan hekk kif pajjiżna se jkollu rata ta' qatt ta' 3.3%. Ir-rata tal-qatt fil-pajjiż taż-żona euro se tkun ta' 6.4%, differenza ta' iżjed minn 3%. Dan ir-rapport tal-IMF qed ibassar dawn in-numri b'saħħithom għal pajjiżna minkejja l-isfidi internazzjonali bla preċedent li għaddejjin bħalissa dawn wara l-pandemija globali u l-gwerra fl-Ukrajna li waslet għal kriżi fl-enerġija u fiż-żieda għall prezzijiet tal-affarijiet bażiċi.